se nibda wkoll billi nintroduċi lill-ewwel kelliem. Ħanibdew bil-Professur Manuel Mifsud. Professur Manuel Mifsud professur tal-Malti mid-Dipartiment tal-Malti tal-Università ta' Malta. Magħruf anke l-programm tar-radio li jippreżenta Seħer il-Malti sewwa. Imma xi ħaġa li forsi mhux kulħadd jaf fuq il-professur, il-professur huwa kantawtur. U kiteb fost l-iktar kanzunetti popolari ngħidu aħna bħal għajnejn żbieħ u x'hekk. U l-professur huwa wkoll kofundatur tal-Festival tal-Poplu. Prof, fidejk biex kellimna ftit fuq xi jagħmel kanzunetta tajba mill-esperjenza tiegħek? Iva, mill-esperjenza tiegħi kif qed inti. Jiena kien ħafif għalija kieku weġibt kif wieġeb John Lennon darba meta staqsew xi trid tagħmel biex tikteb kanzunetta tajba. U weġibhom b'mod ċatt ħarejdlu hekk għallhom trid tkun tajjeb. Imma naturalment aħna għandna tema qudiemna u allura ħanippruvaw niżvolġuha daqsxejn aħjar. Jiena se nitkellem fuq żewġ oqsma. Il-kwalitajiet tal-kanzunetta bħala arti, bħala parti mill-arti kollha, għax jekk nirrispettaw il-kanzunetta li kif tafu ma kienx minn dejjem damet ħafna ma bdiet tiġi rikonoxxuta verament il-kanzunetta bħala qasam tal-arti u jekk nirrispettawha bħala parti mill-arti l-oħra, allura għandna nitolbu minna l-istess talbiet nagħmlu l-istess talbiet, l-istess livelli illi nitolbu minn arti oħra. Ħanitkellem ftit fuq dak u mbagħad naqleb fuq il-kanzunetta il-kwalitajiet partikolari li għandha l-kanzunetta xija waħda mill-arti imma kull arti għandha il-kwalitajiet tagħha, il-vantaġġi u l-iżvantaġġi biex ngħidlek tagħha. Sewwa, il-kwalitajiet komuni tal-kanzunetta bħala arti. Naħseb l-ewwel waħda naturalment l-oriġinalità. Issa fuq l-oriġinalità kif tafu aħna kollha mweldin uniċi, vera smajna l-istess affarijiet bħal sħabna ħafna drabi, kellna familja u trobbija li tixbaħ tal-oħrajn, imma aħna magħmulin partikolari u minna toħroġ riċetta oriġinali, l-uniċità tagħna. U jiġrina li ħafna drabi nfittxu bot minna dak li qiegħed fina stess. U allura jien ngħid tħares xi żejjed lejn l-oħrajn. Toqgħodx tfittex is-suċċessi u tgħid tara mela ħanikteb bħal dawk għax bekk ikolli suċċess. Ikollok suċċess jekk tkun inti. U allura x'tagħmel ma tisma' xejn? Le, jien ngħidlek isma' ħafna. U mhux kontradizzjoni da li qed ngħid, isma' ħafna, aqra ħafna, imma mhux biex tieħu minnhom biex tikkupjahom, imma biex minnhom titgħallem tieħu dik il-libertà illi rnexxilhom jieħdu huma. Il-wisa li jista' jkollu messaġġ. Imbagħad inti tfittex il-mod liberu u oriġinali tiegħek, tfittex it-triq tiegħek. Ġifieri naħseb illi fihom iridu naraw persuni li ma inħakmux mill-mewġiet ta' madwarhom, imma għarfu ħarsu lejn ir-realtà u jesprimuha jgħadduha mill-filtri partikolari tagħhom, tal-uniċità tagħhom, u bekk joħorġu xi ħaġa oriġinali. Ħafna kif nafu ma jirnexxilhomx jagħmluha din il-ħaġa. U naħseb li jibqgħu żgħar u jibqgħu jagħmlu xogħlijiet u kanzunetti fil-każ tagħna daqsxejn batuti. Għax naqsin mit-timbru tal-oriġinalità. Barra l-oriġinalità ngħid xi ħaġa dwar ir-rabta ma' tradizzjoni. Mela minn banda qed ngħid toħloq xi ħaġa li ħadd ma kiteb bħalha. U mill-banda l-oħra qed ngħid imma marbuta mat-tradizzjoni. Issa mat-tradizzjoni m'iniex qed ngħid fit-tradizzjoni fis-sens dejjaq tagħha, qed ngħid l-esperjenza umana. Irridu nħarsu bl-umiltà
lejn xogħlijiet oħrajn. U niftakru li aħna maħniex ħlif parti minn linja twila ta' produzzjonijiet. U allura kultant tistaqsi kulħadd iżir ġenju mill-ewwel, mal-ewwel hit, sar kbir, sar m'għandu bżonn ħadd. Le, għandek mixja illi inti m'intix ħlif ġebla oħra f'dak il-ħajt. U allura isma' ħafna mużika Maltija, mużika barranija, ta' kull tip. Anke l-għannejja, għaw għanna minn osserva ħafna l-għannejja fostna u veru. U ta'allem ħafna minnom. U naħseb li jem ħafna x'li ta'almu minnom għaliex fl-axħar mill-axħar dik hija il-kanzunetta, il-mużika oriġinali sewa li ta' it-timbru tal-uniċità Maltija l-inqas u allura xi ħaġa minna għandna aħna. Jien ngħid li Malmin juruk il-plastiċità tal-lingwa tagħna, x'tista' tagħmel bil-lingwa tagħna. U allura aqra l-letteratura tagħna, isma' ħafna mill-kanzunetti. Tkunx gburi u tgħidu lej jiena naqbad u nikteb għax joħroġ minni. Joħroġ minnek anke dak li toħroġ minnek mingħajr ma tħares, xorta għandu ħafna minn dawk ta' qablek, imma inti tista' tieħu iktar minnhom, tista' titgħallem iktar minnhom. It-tielet punt illi rrid nagħmel dwar il-kanzunetta bħala arti hija xi ħaġa żgħira dwar it-tema. Fil-kanzunetta kull tema tot, għax propjament l-arti iktar milli l-għażla tat-tema hija il-mod kif inti dik it-tema twassala. Sewwa kif nafu Shakespeare għamel minn stejjer kważi banali, sewwa, xogħlijiet kbar illi fihom illi użhom daw l-istejjer biex joħroġ il-kobor tas-sentiment umanu, veru. Imma il-kanzunetta diretta tiffaċċja s-semmieħ, hija dialogu. U allura għandha appell immedjat. Il-tema tal-kanzunetta allura tajjeb li jinżommu dejjem f'moħħna li għandna fidejna tip ta' arti li għandha appell immedjat. U allura kultant jiena ngħid fl-għażla tat-tema pereżempju, kummenti li għamiltu fl-aħħar festivals tal-YTC tal-Anja tal-Poplu, kif il-pajjiż tagħna kien għaddej minn dan iż-żmien tant inkwetat, mhux il-pandemija biss, imma anke l-affarijiet soċjali u politiċi li konna għaddejjin minnhom. Fejn kulħadd kien qiegħed jiddiskuti u jitkellem u jikteb bl-entużjażmu u kultant anke b'entużjażmu żejjed, qawwi żejjed. U kif ma tiddirx kanzunetta fuq dan is-suġġetti fl-Anja tal-Poplu? Naħseb illi hemmhekk l-Anja tal-Poplu ma kienx tal-Poplu, kienet Anja ta' xi ħadd ieħor. U tajjeb illi nżommu f'moħħna din l-immedjatezza illi għandha il-kanzunetta u kemm nistgħu nużawha tajjeb meta nażlu dawn it-temi immedjati. Ħalli m'għandhomx fuq il-kwalitajiet li ħarġin minn natura nnifisha issa tal-kanzunetta, għax għedna l-kanzunetta hija waħda mill-arti, imma propju hija arti li għandha kwalitajiet partikolari tagħha. Se nitkellem fuq tlieta jiena. L-ewwel nett li hija tip ta' arti li hija minsuġa minn żewġ elementi. Inta għandek il-lirika u l-mużika kif nafu. Niddejja nitkellem fuqhom hekk, għax propjament ma jeżistix kliem u mużika. U naturalment kontra qalbna ħafna drabi fil-festival insibu l-kanzunetta ġudikata bħala tant punti għal-kliem u tant għal-mużika, ma ċerti affarijiet qisek bil-kemm tista' tevithom. Idealment tippremja u tħares lejn il-kanzunetta sħiħa. U għadan li ħafna drabi iġelna inħarsu iktar lejn il-kanzunetta tal-kantawtur, għax il-kantawtur minnu ħerġin iż-żewġ ejjun. Però jibqa' l-fatt ma nixħdux li uħud mill-kanzunetti kbar anke internazzjonali
ħarġu minn żewġ idejn, sewwa minn żewġ sentimenti li ħadmu flimkien. Anzi kultant nista' ngħidha b'esperjenza personali, il-fatt li tgħaddi lirika tiegħek jew mużika tiegħek lil xi ħadd ieħor u tara il-wisa ġdida li ta' min ikun, talmek ħafna. L-ewwel nett talmek illi inti kont kważi limitat fuq dik it-tema għax żviluppa f'direzzjonijiet li inti qatt ma ħsibthom u t-tieni għax anke titgħallem minn xulxin. Imma la darba minn suġa minn żewġ elementi, il-kanzunetta irid ikollha dak li ngħidulu d-dekorum u veru. Jiġifieri il-kliem u l-mużika jennejt iridu jkunu ruħ waħda. Kenna kemm il-darba u nisimgħu kanzunetti li ikollok nuqqas ta' taqbil bejn it-tema bejn il-kliem u l-mużika, nuqqas ta' taqbil fil-mod kif jiġu żviluppati jew fl-atmosfera li jridu joħolqu u kultant nuqqas ta' taqbil anke kif nafu inkwantu ritmi u aċċent tal-kelma, eccetera. Daw kollha jagħmlu ħsara mbagħad lill-kanzunetta naturalment. Il-kanzunetta magħmula minn dawn iż-żewġ elementi u għalhekk mhijiex poeżija din importanti ħafna għax uħud mill-kanzunetti illi ikunu preżentati anke jekk miktubin biex isiru kanzunetti jidhru ċar li nkitbu bħala poeżija. Sewwa isa biex tieqaf fuq saqajja, freestanding. Imma imbagħad tingħata l-mużika u ħafna drabi ma jistax ikollu livell li dak il-xogħol u veru. Jiena ngħidha kif inħossha, opinjoni tiegħi laqas għandi grazzja wisq mal-poeżiji mużikati pereżempju, isiru taf kull pajjiż, imma jien nemmen li l-poeta kitibha biex tinqara u kitibha mhux biex issir bil-mużika u kważi tista' taraħ tentattiv superf kważi tal-mużikant li jgħid ħanaqbad il-poeżija ta' awtur kbir u nagħmlilha l-mużika. Għaliex il-poeżija hija jew tajba kif inhi, jew mhix tajba. Jekk hi tajba kif inhi m'għandix bżonn ta' żidiet oħrajn. Imma din hija fema personali tiegħi. Kwalità oħra li għandha l-kanzunetta żgur hija l-qosor tagħha. U din hija xi ħaġa li għandha s-sabiħ tagħha u anke naturalment l-ikraħ. Kultant ikun hemm kanzunetti illi tant ikunu ejja ngħiduha li ma tieħux pjaċir tismagħhom fejn tibda tgħid imnalla il-kanzunetta hija ta' 3 minuti biss, imma mhux il-maġġoranza naturalment. Il-kanzunetta qisha l-ħajku naħseb jiena u veru tixbħu b'xi mod, tagħti spunt biss. Is-saħħa tagħha hija proprju fil-qosor tagħha. Fiċ-ċans żgħir li tik biex tgħid idea, kumment, fema, u mbagħad tħallihom jaħsbu lil min jisimek. U il-kanzunetta żgur li mhijiex komponiment. Hemm tipi ta' kanzunetti li għandhom il-binja qisu ta' komponiment. Normalment tkun l-istrofa illi b'xi mod tiżviluppa jew tiżviluppa qasam minn tema, u mbagħad ikollok refrain ritornell illi joħroġ xi jestrajxxi qisu l-idea prinċipali li hija komuni u manifestata fil-3 jew 4 strofi li jkollok. Hija binja prevedibbli ħafna, mhux bil-fors ta' fiha. Sewwa din il-binja. Ġifieri nippruvaw anke invarjaw f'dan is-sens. Il-kanzunetta mhix pritka. Jiddispjaċini ngħid li
ikunu ħafna l-kanzunetti, l-aktar fit-tema soċjali fejn ikollok isu jew żvilupp ta' artiklu bħalma taqra artiklu fil-gazzetti fuq it-tema. U ħafna drabi anke bil-kliem tekniku propju li jintuża, bil-kliem tas-soltu ħanejdulu hekk. Jew inkella tkun kritika fejn il-ħin kollu isa dak it-ton li jrid jgħallem il-ħin kollu. Naturalment, din il-ħaġa għandha tiġi evitata. Tipprova xtejt ħafna fil-kanzunetta, hija qasira minn natura tagħha u irrispetta u uża dik l-istess qosor tagħha. Aħjar tiżviluppa punt tajjeb wieħed milli tipprova ddaħħal ħafna. Għax inti m'għandekx novella hemmhekk, m'għandekx romanz. Fil-kanzunetta naħseb ukoll li trid toqgħod attent li biex tevita dak li hu evidenti. Jekk qed tikteb kanzunetta fuq il-gwerra, l-inqas kliem li għandek iddaħħal, aktar huwa il-kelma gwerra, azzarini, kanuni, bombi u dan il-kliem. Inti trid taraf tinterpreta b'mod ieħor, mhux isa lezzjoni fuq is-suġġett. Għax ir-ruħ tal-kanzunetta fl-aħħar mill-aħħar bħal ta' l-arti l-oħrajn hija il-metafora. Ġieli kellna kanzunetti, qed ngħid kellna kanzunetti bħala wieħed li ġieli kont fil-ġurija bħal uħud minnkom ukoll. Kanzunetti li tajt imma metafora waħda li waħda ma jkollix din il-kanzunetta. U għaliex il-metafora hija sewja. Jiena naħseb li għaliex taħdem bl-assoċjazzjoni tal-idejat. U toħloq ganċijiet qisu biex issemmih u jisma' iqabbad magħhom. U ma jqabbadx magħhom dak li qed tistenna inti bil-fors, għax hu m'għandux l-istess esperjenza tiegħek. Inti qed tgħidha bħala dak li qed tikteb mill-esperjenza tiegħek. U hu se jqabbad mal-ganċ li joffrejtlu inti, ganċ ieħor illi ġej mill-esperjenza tiegħu. U dik hija il-kobor tal-metafora li permezz ta' ġbija barranija mill-argument tilħaq il-min qiegħed jisimek. Sewa, u naħseb illi bil-qosor tagħha il-kanzunetta għaw toħroġ l-aħħar punti li kont se nsemmi l-immedjatezza tagħha. Hija qisu monologu għax inti qed titkellem imma hija dialogu fl-istess ħin. Jiena ngħid li hija kważi interattiva. Min forsi kellu xorti kif kellhom ħafna minnkom illi jikkomponu forsi ikkantaw quddiem il-pubbliku, jafu li dan veru, f'għajnejn in-nies tibda tara ir-reazzjoni. U allura għalhekk f'dan is-sens qed ngħid interattiva. Min jirċievi il-kanzunetta huwa preżenti, mhux il-qarrej li jixtri ktieb sewwa u jaqrah fil-kwitta kamartu imbiet mill-kittieb. Xorta jista' jieħu l-esperjenza tiegħu, imma kemm iktar meta qiegħed tħares għajnejk f'għajnejhom in-nies u qiegħed tgħaddilhom il-kanzunetta tiegħek. Naturalment għalhekk semmejt li hija tajba wkoll għal temi attwali, għax meta tkun fl-istess sitwazzjoni u tkanta dwar xi ħaġa li tolqot lilek u min qiegħed iħares lejk, hemmhekk hija effettiva ħafna. Nafu li l-kanzunetta ġieli ħadet ir-rwol importanti anke f'movimenti kbar u forsi gwerer, sewwa, u hija kif nafu miktuba biex tinstema' u mhux biex tinqara. U hawnhekk minn hawn toħroġ ukoll l-aħħar ħaġa li rrid ngħid il-ħila tal-kelma. Jeżisti Malti tajjeb. Mhux għax tikteb bil-Malti għamil xi pjaċir il-kanzunetta Maltija sewwa awtomatikament. Jeżisti Malti tajjeb u inti bħala bniedem li qiegħed
titħarreġ, għax kolħat qiegħed jitħarreġ biex jimxi l-qoddim, naħseb li trid tosserva u taqra wkoll letteratura, nżommu ruħna informati u nħaddmuh il-Malti tagħna u jista' jkun li ma jkunniex fil-kanzunetti dawk in-nuqqasijiet kultant nosservaw pereżempju fix-xandir, kollok ċertu frażijiet li tgħid din qisna qed nisma' l-aħbarijiet tat-8 mhux kanzunetta, mhux lirika ta' kanzunetta. Il-kittieba tajbin naturalment jgħalmuna. U jiena nħobb ukoll dik il-kanzunetta li jiena nħobb ngħid il-frażi li tivvjaġġa, li tiżviluppa ġifieri, mhux tkun ċappa li qisu l-argument dejjem iddur mal-istess ħaġa, imma li mill-bidu sal-aħħar ikun hemm ukoll żvilupp ta' ideat. Jiena naħseb li dan huwa ftit milli stajt ngħidilkom u veru. Nirringrazzjakom ħafna. Proset, prof. Dak ma kienx ftit, dak kien ħafna, pero jiena ħallejtek titkellem għax tagħti eżempji konkreti li żgur li min jikteb il-lirika speċjalment għandu ħafna xi mod li tajt ħafna idejat tajbin. So grazzi, jiena għandi xi mistoqsijiet għalik, però ħanħallihom għall-aħħar u nħeġġeġ in-nies biex hekk l-aktar li nibża minnhom jien tiegħek. Nħeġġeġ in-nies biex jekk għandhom xi mistoqsijiet jisaqsuk jistgħu jew jibgħatu dirett fiċ-chat fejn kulħadd jew fil-panelists u nieħdu mistoqsijiet iktar tard.